Santa Elisabetta ta' Trinità twildet fis-sena 1880, missiera kien kaptan tal-Armata Franċiża, omma kienet ukoll bint ta' kaptan, iltaqgħu propju kienu kbar fl-età, hija l-om kellha 32 sena, il-missier kellu fuq l-40 sena, damu maż-żewġ minħabba l-fatt li l-pagi fl-Armata kienu limitati, u mbagħad iltaqgħu kellhom din l-ewwel tarbija Elisabetta li sa minn ċkunita kienet tidher li kellha karattru sod ħafna. Nistgħu ngħidu li fid-djarju darba tikteb hekk. Meta saqsewha fejn tixtieq tmur, li ma pajjiż tixtieq tmur, hija kienet Franċiża, qalet nixtieq immur l-Italja biex nara il-Vatikan u nara il-Vatikan, nara Ruma u nara il-Vessuvju. U f'dik il-frażi joħroġ il-karattru tal-persuna. Il-Vessuvju hija muntanja li hija attiv, hija rieqda, però hija attiva minn ġewwa. U l-istess nistgħu ngħidu kienet Santa Elisabetta ta' Trinità, mimlija bl-imħabba lejn Alla, persuna interjuri ħafna illi ħasset li posta kien fil-ħajja konsakrata, fil-ħajja reliġjuża. U hekk eventwalment ta' 21 sena daħlet fil-Karmelu ta' Dijon, anke jekk omma ipprojbixxitilha li tidħol ma ħallitix tidħol, però mbagħad ma setgħetx tagħmel mod ieħor ta' 21 sena daħlet fil-monasteru u f'tem ta' 5 snin minn ħajja qaddisa nistgħu ngħidu saret waħda mill-iktar mistiċi kbar ta' żminijiet tal-lum. Hija mietet fl-1906 u ġiet ikkanonizzata ftit ta' snin ilu proprju mill-Papa Franġisku.